Il-ħamis filgħodu ingħatat l-aħħar tislima lill-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Lorenzo Vella. U kellu 43 sena u ħalla jibkuh lil martu Cheryl u liż-żewġ uliedu żgħar. Vella li miet il-ħadd filgħodu inħakem minn kanċer terminali fl-aħħar xhur. Mat-tokki tal-10 it-tebut ta' Lorenzo daħal fil-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid. Kulħadd bil-bies ikkolorit xewqa li jesprimew l-qraba tiegħu bħala riflessjoni tal-pożittività li kien iħaddan, il-Knisja ma damitx mamtliet saru ħomma. Fuq il-ġemp tat-tebut tħallew il-marki b'kuluri differenti tas-seba' tal-pali tal-idejn taż-żewġ uliedu. Kien il-qassiss Salesjan Gerald Manjon li mexxa l-qudiesa u fl-omelija iddeskriva lil Lorenzo bħala ġbija tal-Alla e kif ħajtu fl-erf u fl-aqal. U kompla jgħid li għalkemm Lorenzo sar jaf li għandu marda terminali, kompla jgħix fl-imħabba mal-Alla u dejjem ipprova jgħin lil kulħadd. L-aħħar imħabba li xtaqt insemmi hija l-imħabba li l-Gżejjer eżistana fil-missjoni li ġiet fdata lilu anki permezz tal-għodda tal-politika. Fi kliem ieħor l-imħabba fil-qalb ta' Lorenzo kienet tassew impressjonanti. Il-qassis stenna li fl-aħħar jiem żaru l-isptar u hemmhekk Lorenzo qallu li permezz tal-marda tiegħu dar aktar lejn Alla u din kienet tagħtih il-faraġġ. Tkellem ukoll dwar l-imħabba li Lorenzo kellu lejn il-mużika. Xtaqt nagħlaq b'imħabba oħra li ma nsejtix, kbira li kellu Lorenzo, imħabba lejn il-mużika. Mużika meta tkun ċerta sinfonija anki tibqa' apprezzata anki wara ħafna żmien. Għalhekk, f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Lorenzo inkomplu nitolbu lill-Alla biex bħalu inkunu soundtrack ta' mużika ta' mħabba. Waqt it-talb li nqara fil-qudiesa Mart Lorenzo, Cheryl ħeġġet lin-nies biex dejjem jaraw is-sabiħ f'xulxin u madwarhom. Il-karriera ta' Lorenzo tmur lura diversi snin u kien attiv politikament sa minn età żgħira fil-Partit Laburista, inkluż fil-fera tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Wara kellu esperjenza ta' 15-il sena fl-affarijiet Ewropej fi Brussell u fil-Lussemburgu u anke fis-servizz pubbliku hawn Malta. Sakemm fl-ewwel ta' Marzu tal-2023 inħatar fir-rwol ta' kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Bonjour and welcome to Malta. I'm Lorenzo Vella and I'm the head of the European Commission representation in Malta. Lorenzo kien ukoll protagonist ewlieni għall-laqgħa tal-Med9 li saret f'Settembru li għadda f'pajjiżna, fejn kienu niħabbar lil President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet se tiġi għat-tieni darba fostna. Lorenzo Vella kien ukoll spiċċa fl-aħbarijiet f'Marzu tal-2016, meta u martu dakinhar b'20 ġimgħa tqala kienu fiċ-ċentru tal-attakk terroristiku fl-ajruport ta' Brussell fejn kienu mietu 22 persuna. Vella kien ukoll indarab serjament dakinhar, iżda irnexxielu jirkupra. Preżenti għall-funeral kien hemm l-Speaker tal-Parlament Dr. Angelo Farrugia, membri tal-Kabinett tal-Ministri, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra u rappreżentanti tal-Partit Laburista. Fit-tmiem il-funeral ċabċipa twila dwiet mal-Bażilika biex tfakkar il-memorja ta' Lorenzo e kif it-tebut intrefa minn dawk l-aktar eżistijaw b'martu u żewġ uliedu id fit jagħtuh l-aħħar tislima.